Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Wasalna fejlu diġà tal-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Kejjew eżjes inkomplu l-mixja tagħna biex nitħejjew għal dan il-misteru hekk kbir ta' Alla mal-bniedem, Alla fostna. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Rose Kawki. Jew għalhekk ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtiejietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti bat lil-ibnek il-waħdini fid-dinja biex jeħles lil-bniedem mill-jasar ta' dnub. Atina il-grazzja u l-ħniena li bil-qima kollha qegħdin nistennew ħalli naslu għal premju tal-ħelsien tas-sew bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktib tal-profeta Iżajija, poplu ta' Sijon, int li tammar f'Ġerusalem, ma tibkix aktar, il-mulej iħenna għalik mal-ħoss tal-għajta tiegħek, mal-li jisimek jatik widen. Tassew li l-mulej jatik ħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebix iżjed minnek li mallem tiegħek. Għajnejk jaraw li mallem tiegħek, minn warajk jisimgħu widnejk kliem li jwissik u jgħidlek. Dini it-triq għaddi minna, sew jekk tikser lejn il-lemin, sew lejn ix-xelluk. U hu jibgħat ix-xita fuq il-miżruħ tiegħek, u l-qamħ frott l-art ikun bnin u mimli. Dakinhar l-imrieħel tiegħek jirgħu f'wesad kbar, fir-raba tal-gniedes u l-ħmir, tax-xogħol jieklu alf immellaħ, imderri bil-midra u moddi mill-arbiel. U fuq kull muntanja kbira, fuq kull għolja wieqfa, ikun hemm xmajjar ta' ilma fjum il-ħerba l-kbira, fjum it-tiġrif tal-fortizzi. Id-dawl tal-qamar ikun jiddi bħad-dawl tax-xemx, u d-dawl tax-xemx jitqawwa 7 darbiet, daqs id-dawl ta' 7 ijiem. Dakinhar il-mulej idewwi l-ġrieħi tal-poplu tiegħu u fejjaq id-benġil tas-swat tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xierak it-tifħir tiegħu. Jibni l-Ġerusalem il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. U fejjak il-klub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jott in-numru tal-kwiekeb kollha jsejħilhom bisimhom. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Kbir Sidna l-mulej u taqawwa kbira bla tar fid-den tiegħu jerfa' l-imsejknin il-mulej u niżżel sal-art il-ħżiena. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej il-leġislatur tagħna, il-mulej is-sultan tagħna u li salvana. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu dar li bliet l-irħula jgħallem fis-sinagogi ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxiepli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela il-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh 12 lid-dixxieplu tiegħu u tawhom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. U tawhom dawn l-ordnijiet: morru fittxu in-naġa l-mitlufa tad-dar ta' Iżrael, intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Fejqu il-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten, bxejn ħattu, bxejn għatu. Il-kelma tal-mulej. Għari tal-lum eżjes ikompli iħejjina u jistedinna biex inkunu preparati ħalli nintebħu bil-preżenza tal-mulej. Min hu il-mulej li ġej? Huwa l-mulej li jitħassarna għax iħobbna. Huwa l-mulej li jitħassar lill-bniedem li m'għandux triq f'ħajtu, m'għandux skop, li jgħix il-ħajja tiġi kif tiġi. U ħafna drabi, kif hawnhekk jgħidilna fil-Vanġelu, il-bniedem li m'għandux dan f'ħajtu ikun bniedem imdejjaq u mitluq. Kemm drabi aħna eżjes għaliex il-Vanġelu inqara dal-għodu għalija u għalejk. Żgur li hemm mumenti fil-ħajja tagħna fejn aħna nintelqu, fejn aħna forsi taħt il-pejs ta' ċertu problemi naqtaw qalbna, nejjew. Walek il-mulej ġej biex jerfana, ġej biex jatina il-ħelsien, biex aħna nkomplu qawwijin u sħaħ nimxu fit-triq tagħna warajh. Imbagħad il-Vanġelu jispiċċa b'xi ħaġa tassew sabiħa t-tieni fatt u jgħidilna itolbu l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema. Qegħdin inħossu aħna dan in-nuqqas, inħoss l-għaċjien il-ħaddiema fil-għalqa tal-mulej min huma? Huma dawk il-persuni li jgħinu lill-oħrajn biex il-bniedem tal-lum ma jkunx imdejjaq, biex il-bniedem tal-lum ma jkunx mitluq, imma jsib min jerfgħu, min idur bih, min jagħmillu kelma ta' ġejt, min jurih it-triq. Dawn huma il-ħaddiema fil-għalqa tal-mulej. Il-ħaddiem fil-għalqa tal-mulej huwa dak li jagħmel l-opri tal-mulej. Mhuwiex biss is-saċerdot eżjes, l-ewwel qabel kollox kollha kemm aħna saċerdoti għaliex kollha irċivejna is-saċerdozju permezz tal-magħmudija. Aħna imweldin biex namlu l-opri ta' Alla. Ejjew aħna wkoll niftħu qalbna u nitolbu biex il-mulej jibgħat jew aktar milli jibgħat ħaddiema biex aktar persuni jilqgħu is-sejħa li l-mulej jagħmlilhom. B'xejn ħattu u b'xejn għatu. Din il-kelma tal-mulej dal-għodu tajilna b'xejn, ma talabna xejn. Minn hawn ftit ieħor
is-saċerdozzi jiġi fostna u jgħidlek dan hu l-ġisem ta' Kristu. Ħadd minna mhuwa dan li jilqgħu, imma l-mulej ikompli jiċċekken u jkompli jurina imħabtu u jkompli jsir ħobs għalina biex jerfana. Jew nitolbuh biex aħna wkoll nitalmu mill din il-ġenerożità tiegħu, aħna wkoll inkunu ġenerużi ma' xulxin. Il-mulej ġi soqalilna biex nisru għax is-saltna ta' smewijiet ejfel qrib. Ejjew bil-ferħ nitolbu biex aħna nilqgħu il-preżenza tiegħu fostna u ngħidu flimkien mulej ħatiġi saltnatek, mulej ħatiġi saltnatek. Nitolbuk mulej għal aktar ħaddiema fil-ħsat tiegħek biex huma jilqgħu is-sejħat li inti tagħmlilhom ħalli jkunu wkoll ministri tal-kelma u s-sagramenti u l-karità nitolbu. Għal frott tal-art biex inti tipprovdi l-għejxien u ttaffi l-ġuħ u l-mart nitolbu. Għal familji imkisrin jew li jinsabu fi kriżi biex isibu l-appoġġ u l-kuraġġ ta' kull min jafhom u jerġgħu jitqawwew fil-mixja tagħhom ta' imħabba nitolbu. Għalina l-koll biex aħna fil-waqt li nħossu l-imħabba tiegħek insiru nixbħuk mulej billi nuru imħabba vera, konkreta lejn ħutna fil-bżonn nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż Ommok Marija, kompli qaddes u bierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej it-talbiet tal-poplu tiegħek u jinżel biex tagħtih is-salvazzjoni u l-ferħ tal-miġja tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima s-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq, nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna,
li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li jent ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċi, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirrajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-la Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisejn kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kum. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Tolbu mulej il-ħnina tijek biex bdin lajnuna qaddisa li ħadna, ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristus jidna. Nixtieq infakkarkom li fuq l-artal tal-ġemp hemm is-siġra u l-qalb tal-karità. L-ewwel ħaġa, is-siġra qiegħda imżejna b'diversi stilel tal-karti, nistednukom tieħdu waħda u iġġibu dak li hemm miktub fuqha. Ħeġġiġkom hekk li jġibu oġġetti tal-ikel jew ħwejjeġ biex il-bniedem iżomm ruħu nadif, iġġibux ħwejjeġ. Ma jkun hemm bżonn bħala sapun, shampoos, affarijiet anke tal-indafa, kif ukoll oġġetti tal-ikel. Imbagħad fil-ġemp hemm ukoll il-qalb tal-karità. Min irid jista' joffri l-offerta tiegħu u jħallas ikla kif tafu matul l-aħħar tas-sena s-santwarju nagħmlu ikla għal dawk il-persuni li jinsabu weħidhom jew huma fil-bżonn. U għalhekk is-sena minħabba l-istrizzjonijiet tal-pandemija li qegħdin ngħixu din mhix se ssir, imma aħna xorta se nlestu l-ikel u nibagħtuhom u nwassluhom id-dar tagħhom. U għalhekk min irid joffri xi offerta jista' jagħmel dan fil-qalb tal-karità. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ekkew npoġġu taħt il-manto Omna Marija il-dawn il-persuni li huma fil-bżonn ħalli jsibu nies li tassew lesti li jerfgħuhom jgħinuhom. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.